F'sentenza li għadda dwar Zekru Radwane, raġel ta' 28 sena minn Casablanca, il-maġistrat ġew mifsud ġibet l-attenzjoni dwar problema akuta li hemm fil-ħabs fejn skont il-maġistrat kważi wieħed minn kull 3 priġunieri qed jiskonta pieni marbuta ma' passaporti folots. Ġew mifsud ikkundanna lil Marokkin pena minima ta' 6 xhur ħabs tal-li kien qed jgħix Malta illegalment passaport skadut mill-2017. U oriġinarjament kien ġie pajjiżna biex jistudja u kif jiskonta l-pena tiegħu se jintbagħat lura pajjiżu. L-akkużat talab li jintbagħat lura l-Marokk minnu fih, madankollu l-qorti ċaħdet din it-talba għax ir-raġel m'għandux dokumenti legali biex jivvjaġġa, filwaqt li tat parir lill prosekuzzjoni biex lir Radwane jiġġeddidlu kemm jista' jkun malajr il-passaport. Il-maġistrat qal li madwar 250 priġunier qed jiskontaw pieni simili u tkellem dwar il-bżonn li jitwaqqfu mekkaniżmi Ewropej u internazzjonali biex jiġu evitati każi simili.